Ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF ippubblikat nhar il-ġimgħa li għadda ixejjen għal kollox il-propaganda li l-ekonomija kienet diġà sejra tajjeb fi żmien l-amministrazzjoni preċedenti. Dan joħroġ biċ-ċar jekk wieħed iqabbel ir-rapport tal-IMF ippubblikat din il-ġimgħa ma' dawk ippubblikati fl-2012 u f'Mejju 2013 meta kienet għadha tinbidel l-amministrazzjoni. Analiżi dwar dan saret fil-Gazzetta Kulħadd. Fil-waqt li fil-rapport ta' nhar il-Ħadd l-IMF tkellem fuq ekonomija b'saħħitha b'mod eċċezzjonali, fl-2012 l-esperti tal-IMF kienu tkellmu dwar tkabbir ekonomiku moderat u tbassir ta' riski ta' rigress. Fejn jidħol it-tkabbir tal-ekonomija ta' pajjiżna hemm baħar jaqsam, fil-waqt li fl-2012 kien ta' 1% tal-prodott domestiku gross b'tbassir li jitla bil-mod għal 2% fl-2015, iċ-ċifra ta' tkabbir ekonomiku fl-2015 kien ta' 7.4% jew kważi 4 darbiet akbar. L-ikbar bidla fl-analiżi tal-IMF hija dik tal-finanzi pubbliċi. Fir-rapport tal-2012 l-ekonomisti tal-IMF kienu wkoll sostnew li bold policy actions are necessary to reduce contingent liabilities arising from the public corporations. Fost l-oħrajn kienu rrimarkaw fuq is-sitwazzjoni ħażina ħafna tal-Enemalta. B'kuntrast fir-rapport ta' nhar il-ġimgħa l-esperti tal-IMF faħru l-mod kif il-Gvern irreveda in-nefqiet tiegħu, ir-riforma s-sistema tal-pensjonijiet u r-ristruttura l-Enemalta. Fl-2012 kienu semmew ukoll li l-età tal-pensjoni kellha titla għal 65 sena u issa din m'għadix tissemma. Minflok illum ifaħħru l-Gvern għal riforma fil-pensjonijiet. Fuq kollox, skont l-IMF, l-isfida għal pajjiżna issa mhix ġejja minn nuqqas ta' deċiżjonijiet jew riformi, imma minħabba l-klima ekonomika ta' madwarna. Saħansitra wara li nnutat li nħoloq momentum ekonomiku qawwi ħafna f'pajjiżna frod deċiżjonijiet tajba f'diversi oqsma, l-IMF issa qed taqbel mal-mira tal-Gvern li huwa importanti li l-ġid jasal għand kulħadd.